Il-qorti laqet il-kawża li fetaħ il-Prim Ministru kontra Mar Gaffarena u Martu Ġożell u ħasret il-ftehimiet li saru brabta mal-proprjetà fit-Triq Żekka fil-Belt. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ordnat li jitħassru żewġ kuntratti ta' tpartit ta' artijiet u assi pubbliċi għal xiri ta' parti mill-proprjetà li Gaffarena kellu fil-Belt u ordnat li jintrat kollox lura lill-Gvern. Il-każ spiċċa l-qorti wara li kien il-Prim Ministru li ħa passibes bħala membru parlamentari u fetaħ il-kawża biex jitreġġa lura l-ftehim li kien sar bejn id-Dipartiment tal-Artijiet u l-familja Gaffarena. Dan wara investigazzjonijiet li kienu saru mill-Awditur Ġenerali li sabu bosta nuqqasijiet fil-ftehimiet li saru bejn id-Dipartiment u Gaffarena. Fis-stqarrija l-Gvern fakkar li dak iż-żmien il-Prim Ministru kien ġie akkużat li kienet jagħmel hekk biex il-kawża tintilef u li din kienet kawża finta. Fil-fatt, l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u deputat nazzjonalista Jason Azzopardi sejħu din il-kawża bħala reċta, zoppa u maħduma biex tintilef. Madankollu il-Gvern qal li l-Prim Ministru nata raġun u d-difiża tiegħu tal-proprjetà tal-poplu qed tħalli l-frott konkret. Żied li waqt li ħaddieħor kien hemm biss biex jikkritika, il-Prim Ministru kien hemmhekk biex jieħu d-deċiżjonijiet u jġib ir-riżultati. Minnaħa u il-Partit Laburista nnota b'sodisfazzjon li l-qorti laqet l-argumenti tal-Prim Ministru u qal li l-qorti ġabet fix-xejn il-kritika tal-Partit Nazzjonalista li kien tkellem kontra l-kawża għax qal li hija logħba. Fakkar li l-kawża seta' tinfetħet minn kull deputat parlamentari, inkluż l-eks kap tal-Oppożizzjoni u l-kelliema tiegħu dwar is-suġġett. Sostna li dan il-każ reġa' wera għal darb'oħra kif pajjiżna taħdem ir-rule of law, fejn lil mill-ispin politiku il-Prim Ministru ħal azzjonijiet legali meħtieġa biex jiddefenda lill-poplu Malti.